Li kieku kont Ministru tal-Ambjent, x'kont tagħmel? Din waħda mill-mistoqsijiet li grupp ta' studenti mill-Iskola Primarja tal-Kulleġġ San George Preka wieġbu waqt żjara fil-Ministeru tal-Ambjent f'Santa Venera. B'entużjażmu kbir it-tfal wieġbu xi jfisser l-ambjent għalihom, kif skont huma l-Maltin qed joqsu lill-ambjent, kif ukoll x'jemmnu b'futur aħjar fil-qasam tal-ambjent u s-saħħa ambjentali. X'inhuma fost il-kwistjonijiet ambjentali li jolqtuna? Li narmu l-iskart mal-art, irfiri narmuh fid-dazbin, ma narmux mal-art. Biex ma narmux affarijiet fl-art, naħlu ħafna dawl. U kif kunt il-Ministru, barra li teduka n-nies x'tagħmel? Nibgħat in-nies jiena biex inatfu triq, ma jħallux l-affarijiet fit-triq. Fil-ġnien tal-Ministeru huma ngħataw preżentazzjoni dwar l-iskema 3-4-U, intwerew kif ħawlu l-pjanti kif ukoll attendew għal xi logħob organizzat mill-Waste Serve. Il-Ministru Brincat qal li lejlet Jum l-Ambjent li jaħbad il-ħamis 5 ta' Ġunju jagħmel iktar sens li jingħata leħen lit-tfal żgħar minflok jimxi mal-proċedura tradizzjonali li joħroġ sempliċi stqarrija. Dan għax it-tfal jitkellmu b'sinċerità u għax għada pitada se jkunu huma li jmexxu l-pajjiż. Il-Ministru konkluda billi qal li din is-sena l-ġnus Magħquda permezz tal-programm ambjentali tagħha għażlet bħala tema l-Jum l-Ambjent Raise Your Voice Not the Sea Level. Sabiex fil-waqt li tħeġġeġ lin-nies isemgħu leħinhom iktar, tqajjem kuxjenza dwar il-ħtieġa li nħarsu lejn it-tibdil tal-klima li jekk ma nieħdux azzjoni dwarha jista' jkollha impatt negattiv ħafna fuq qatt ta' pajjiżi fosthom gżejjer bħal tagħna li huma mdawrin bil-baħar.